Il-binja ta' bliet funzjonali li jkunu inklusivi u produttivi hija waħda mill-ikbar sfidi li qed jaffaċċja l-bniedem fi żminijiet tal-lum. Għalhekk għandu jkun hemm spazju flessibbli biex dawn il-bliet jirnexxu u jibnu sens ta' komunità kulturali. Sar dan iċ-Chairman ta' Valletta 2018 Jason Micallef waqt il-ftuħ tal-konferenza Valletta 2018 li għaliha ġew Malta numru ta' rappreżentanti ta' pajjiżi Ewropej. Jason Micallef qal li huwa importanti li l-arkitettura taqdi l-aħjar ħtiġijiet tal-komunità bil-bliet iservu lin-nies li jżuruhom, b'referenza speċjali għall-Belt Valletta li se tkun il-Belt Kapitali Ewropea fl-2018. Din il-konferenza tlaq esperti minn diversi oqsma tal-urbaniżmu, l-arti u l-midja diġitali li flimkien jiddiskutu metodi ta' kif gruppi differenti jużaw l-ambjent urban tagħhom fl-espressjoni kreattiva u dik politika. Ir-reġenerazzjoni komunitarja, l-interazzjoni bejn l-ispazji fiżiċi u dawk virtwali wkoll huma parti integrali minn din is-sistema li tajn belt kulturali isservi ta' eżempju għal bliet oħrajn. Is-sessjonijiet ta' din il-konferenza tisiru f'bosta spazji komunitarji fil-Belt Valletta u jintemmu nhar il-ġimgħa 25 ta' Novembru.